Nhar it-tnejn li għadda fil-għaxija erġajna assistejna għal oxxenità oħra tal-mistħija. Tal-mistħija għax kien hemm min inqeda b'velja ta' mħabba li dawwara f'attività politika li fit-tmiem il-velja u row għal xiex fil-fatt kienu hemmhekk. Kien b'dan il-mod li kiteb l-editur tal-Gazzetta l-Orizzont b'referenza għal meta kien hemm min qajjar u insulenta lill-Prim Ministru Robert Abela x'inħareġ mill-Berġa ta' Kastilja. Saħansitra kien hemm min waddab fl-ixkun fid-direzzjoni tiegħu. L-editur staqsa kif possibbli li wħud mill-Maltin tilfu kull sens ta' ċiviltà u li possibbli li qatt hawn minnu lest li jiżvoga b'mod aggressiv is-sentimenti tiegħu fosthom anke dawk politiċi. L-editorjal isemmi wkoll li l-familja ta' Gian Paul Sofija saħansitra iddeplorat u kundannat l-aġir ta' dawn in-nies wara li Isabel Bonnici, omm iż-żagħżugħ, ukoll irringrazzjat lill-Prim Ministru għad-deċiżjoni li sejjaħ inkjesta oħra. Ingħad li l-Prim Ministru baqa' sa tmiem il-velja fl-uffiċċju tiegħu b'rispett lejn qraba ta' Gian Paul Sofija u ta' dawk kollha li attendew u ddeċieda li joħroġ mill-bib ewlieni ta' Kastilja biex ħadd ma jinterpretah li jipprova jinjora lil folla li kienet hemmhekk. Sa dan it-tant fl-intervista fil-Gudja, il-Prim Ministru irrakkonta x'qallu missier Gian Paul Sofija dak il-ħin li ħareġ minn Kastilja. Nixtieq minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja f'dak il-mument lill-papa ta' Gian Paul Sofija għaliex ftit tal-ħin qabel kont tatlu jinsa nimxi triq kollha miegħek, it-triq tal-ġustizzja biex niftiehmu. U dak il-ħin ġie fuq issa jinsa nimxi triq kollha miegħek. U ta' dan nirringrazzjah. L-editorjal tal-Orizzont temm jikkundannaw dan l-aġir, speċjalment fil-konfront ta' persuna li għandha l-ogħla kariga fit-tmexxija tal-pajjiż, il-Prim Ministru.